insjetti, KANT, żfin, ikel tradizzjonali tal-Milied u l-imbuljata. Huma fost l-affarijiet li bħalissa qed jiddominaw fi Ġnien Sant Anna f'MARSASKALA. Ġnien l-inbidel apposta għal dan iż-żmien ta' ferħ f'villaġġ tal-Milied. Atmosfera ferm festiva u mdawla, adattata għall-familja kollha li ddaħħal lil kull min iżur dan il-villaġġ fi spirtu mill-isbaħ tal-Milied. Dan huwa l-ewwel Milied Skalis li qed nilonċjaw ġewwa MARSASKALA ġewwa Ġnien Sant Anna. Dan qed nagħmluh l-ewwel darba bħala kunsill lokali u n-nies ħajsibu atmosfera tal-Milied, għandna artiġjanat, affarijiet magħmulin bl-idejn, mal-dwajn u ħajsibu kollox li għandu x'jaqsam mal-Milied. Għaw ukoll attivitajiet ta' tfal u qed ninċentivaw ukoll talent skalis fejn għandna tfal mill-lokal u anke mhux mill-lokal li qed jieħdu sehem fil-programm tagħna. F'dan il-villaġġ tal-Milied wieħed jista' jara wkoll lil diversi żgħażagħ mill-Girl Guides Malta. Jisbaw tajers qodma u jitrasformawhom f'sodos għall-qtates abbandonati kollha li jgħixu f'barra madwar il-lokalità ta' MARSASKALA. Inizjattiva ferm mill-isbaħ favur l-annimali. Dan il-villaġġ tal-Milied se jibqa' miftuħ sal-11 tal-lejla, kif ukoll għada il-ħadd min-10 ta' filgħodu sal-11 ta' billejl. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.